Somalu ta' 35 sena weħel multa ta' 20 euro wara li ammetta li masturba quddiem il-bini tal-Kummissjoni Għolja ta' Renju Unit f'Taxbiex. Is-Somalu li għajx fiċ-ċentru l-miftuħ ta' Ħalfar kien irrapportat mir residenti li fl-ewwel ta' Wissu li għadda l-ħabta tal-11 ta' filgħaxija raw jagħmel ġesti oxxeni fil-pubbliku waqt li kien fis-sakra. Fil-waqt li kunsidrat il-fatt li ammetta, il-Maġistrat Gabriella Vella kkundannatu għal multa ta' 20 euro u issietu biex ma jirrepetix l-att fil-pubbliku. Seftura tista' tgħodda b'waħda meta l-Maġistrat Aron Buġejja ordnala li tagħmel 300 siegħa xogħol komunitarju minflok tal-ħabs. Dan wara li ammettiet sensiela ta' serqiet ta' ġojellerija minn diversi djar fejn kienet taħdem. Fil-qorti ġie spjegat kif hija serqet numru ta' pendenti, ġiżirajjen u saħansitra ċurket ta' tieġ. Il-Maġistrat ikkunsidra l-kondotta nadifa tal-mara li jisimha ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti. Apparti x-xogħol komunitarju ġiet ordnata tħallas 1800 euro lill-vittmi. Sit ta' sala ta' tiġijiet f'Ħalfar ma nstabx ħati fuq serq ta' elettriku. Pierre Peter Abela ta' 55 sena minn Ħattart kien akkużat li bejn is-sena 2000 u l-2005 babas fil-meter tad-dawl biex seraq f'madwar 7500 euro f'elettriku. Il-qorti semet kif tul is-snin Abela kien ilmenta mal-Enemalta dwar in-numru ta' ħsarat li kienu qed jiġu kkawżati mill-provvista tal-elettriku. F'ispezzjoni sorpriża li għamlet l-Enemalta fl-2009 sabet wieħed minn 4 siġilli mqaċċta minn mal-meter tad-dawl. Wara li semet iż-żewġ partijiet, il-Maġistrat Consuelo Xeri Herrera ma sabitx li s-sit tas-sala ħati. Dan għax mix-xhieda riżulta li ma setax ikun hemm dbabis meta siġil wieħed biss minn 4 kien imqaċċat.